Hija responsabbiltà li fil-25 ta' Mejju kulħadd joħroġ jivvota għaliex din hija elezzjoni importanti. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta t-tnejn indirizza lill-attivisti Slimiżi fil-gażin tal-Partit Nazzjonalista f'Taslima. Adrian Delija saħaq li bil-kontra tal-Partit Laburista, il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-Parlament Ewropew se jaħdmu tassew għal Maltin u Lawċin. Dan bil-kontra ta' Muscat li jrid jaħtaf kull ma jsib taħt idu, b'mod speċjali l-vot taċ-ċittadini kif juru l-billboards il-ġodda tal-Partit Laburista. Adrian Delija qal li s-sibt li ġej il-poplu se jkun jista' jneħħi attitudni tal-gvern li jrid ikompli jaħtaf kull ma jsib. Saħaq li min ma jivvutax ikun qed jażel favur il-ħażin li qed jagħmel il-Gvern Soċjalista Malti. Preżenti għal din l-attività soċjali kien hemm ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo, il-membri parlamentari Ewropej u kandidati David Casa u Francis Zamid-Dimek, kif ukoll il-membru parlamentari Simon Busuttil fost diversi deputati tal-partit u kunsilliera fil-lokalità.